Min Jannar sa Ottubru ta' din is-sena kważi 600 immigrant ġew rilokati f'pajjiżi oħra tal-Unjoni Ewropea jew intbagħtu lejn pajjiżhom minn Malta. Dan intqal mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri waqt li kien qed iwieġeb mistoqsija parlamentari. Il-Ministru Camilleri qal li fl-ewwel 10 xhur ta' din is-sena kien hemm 325 immigrant irregolari li ġew irritornati lejn il-pajjiżi tal-oriġinu tagħhom. Intqal ukoll kif kien hemm 36 persuna oħra minn pajjiżi terzi li ntbagħtu lejn pajjiżhom wara li volontarjament aċċettaw li jirritornaw lejn il-pajjiż t-oriġini tagħhom. Fil-Parlament ħareġ kif ir-ritorn u r-ripatrijazzjoni ta' dawn l-immigranti ġew jiswew ftit iżjed minn 360,000 euro. 3/4 minn din l-ispiża ġiet koperta minn fondi Ewropej. Ma dan l-istazzjon Ryan Spanjol mill-Ministeru għall-Intern spjega x'inhuma ż-żewġ prijoritajiet fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni. Kien hemm żewġ prijoritajiet oħra, jiġifieri li l-peace jinqasam ma' stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea permezz ta' rilokazzjonijiet ta' immigranti u anke r-ritorn. Jiġifieri li jsir sforzi kbar biex persuni li ma jkunx ħaqhom protezzjoni f'Malta jiġu rritornati lejn il-pajjiż tal-oriġinu. Ovvjament il-proċess mhuwiex straightforward daqskemm wieħed jaħseb, qed nitkellmu ħafna drabi fuq persuni li ma jkollhomx dokumentazzjoni u allura tiddependi sa ċertu punt fuq il-pajjiż tal-oriġinu li identifika l dak il-persuna u joħroġ dokument biex jivvjaġġa. Ir-riżultati ta' din is-sena fejn jidħol ir-ritorn inġiebu sforz ħidma kontinwa mill-Pulizija tal-Immigrazzjoni. Aktar kmieni din is-sena l-Ministeru għall-Intern, is-Sigurtà Nazzjonali u l-Infurzar tal-Liġi waqaf ukoll taqsima responsabbli mir-ritorn li għandha lan li ssaħħaħ ir-relazzjonijiet mal-pajjiżi tal-oriġinu brabta mal-immigrazzjoni u tippromuovi wkoll aktar inċentivi disponibbli għar-ritorn volontarju. Fit-tweġiba parlamentari oħra l-Ministru Byron Camilleri għal kif bell-2010 sa Novembru ta' din is-sena kien hemm 2055 immigrant li ġew rilokati f'pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fl-aħħar 4 snin ġie rilokat l-akbar grupp ta' immigranti li jkunu qed ifittxu l-ażil hekk kif ġew rilokati 1549 immigrant. Intant Ryan Spanjol żied jgħid kif fix-xhur li għaddew saret ħidma sabiex jissaħħaħ il-proċess tal-ażil f'pajjiżna l-aktar permezz ta' investiment fl-Aġenzija għall Protezzjoni Internazzjonali. Meta għandek proċess tal-ażil iktar effiċjenti, min ħaqqu l-ażil qed ittieħ iktar stabilità, min ma ħaqqux protezzjoni qed iżżid iċ-chances, qed iżżid il-probabilità meta tnaqqas id-dewmien li dak li jkun jista' jkun f'pożizzjoni li ssir ħidma biex jiġi rritornat lejn il-pajjiż tal-oriġinu.